Meta nitkellmu fuq it-teatru modern bil-Malti ma nistgħux ma nsemmux li drammaturgu Francis Ebeyer li introduċa stili ġodda f'pajjiżna b'enerġija li ma bħala. Imma x'għamel daqstant kbir Ebeyer u x'influwenza ħalla warajh? Francis Ebeyer dejjem irbatni mal-bidu tal-modernizmu fit-teatru tagħna. Tfaċċa fit-teatru fil-bidu ta' snin 60 kien perjodu partikolarment importanti għax kienu koll iż-żmien meta reġa' fetaħ it-teatru Manuel bħala teatru pubbliku. Li kien ġara naturalment bil-gwerra huwa li ħafna spazji, inkluż it-Teatru Real, kienu inqerdu jew ma kinux għadhom jintużaw, u allura Malta ma kellix teatru surit in-nies biex ngħidu hekk qabel il-gvern iddeċieda li jerġa' jieħu t-Teatru Manuel taħt idejh u jirrestawrawh. Issa, Ebeyer propju tfaċċa f'dal-perjodu. Fil-fatt l-ewwel dram bil-Malti illi sar wara li reġa' nfetaħ it-Teatru Manuel kien id-dram Vakanzi tas-Sajf ta' Francis Ebeyer, illi ma kienx suċċess kbir kummerċjali, però in-nies illi kienu mitħla ta' x'kienet jiġri fid-dinja tat-teatru rawh bħala il-bidu tat-teatru modern f'Malta. U f'perjodu ta' ftit snin għamel u tella fit-Teatru Manuel numru ta' drammi importanti ħafna, pereżempju Boulevard, li probabbilment huwa l-kapolabur tiegħu, Menz ftit snin wara. Mbagħad fis-snin 70 beda jikteb drammi ambjentati f'Malta. Allura kiteb sensiela ta' drammi illi jirriflettu dwar Malta kontemporanja. L-iktar wieħed magħruf naturalment huwa l-ewwel wieħed il-ħadd fuq il-bejt, illi fih jesplora l-klassi tan-nofs u l-kriżi tagħha ta' wara l-indipendenza, u mbagħad kiteb drammi oħrajn bħal Meta morna tal-Mellieħa, l-Imnarja żmien it-til, u l-aħħar wieħed importanti jidhirli fis-77 Karnival. Dawk huma sensiela ta' drammi illi fihom qed jipprova jifhem minn xiex kienet għaddejja Malta, kif in-nies kellhom jibdlu il-mod ta' għixin tagħhom minn wieħed rurali, tradizzjonali u anki klassista, sewa għal mod illi kellu ikun iktar proattiv għaliex issa Malta kienet indipendenti, skużawni, u kellha tieħu riżorsi illi kienu il-Maltin infushom u tużam kollha bl-aħjar mod possibbli. Francis Ebeyer naħseb li poġġa teatru bil-Malti fuq kuntest Ewropew, fis-sens orjena t-teatru tal-assurd bil-Malti waħda naħseb mill-ikbar vantaġġi li kellu Francis kien li kien jaf x'inhu jiġri, kien jidher ċar l-ispirazzjoni tax-xogħol Ewropew dinji fix-xogħol tiegħu u naħseb li ħalla waraha aktar mill-xogħlijiet biss u l-valur ta' dawk ix-xogħlijiet bil-Malti illi qabdu r-relevanza ta' x'qed jiġri imma bit-teatru ta' dak iż-żmien kontemporanju ħalla l-opportunità u l-obbligu lill-awturi lil dawk li jagħmlu t-teatru llum biex jibqgħu jagħmlu għadi, jibqgħu jiġbdu t-teatru Malti fil-kontemporanjetà tat-teatru tad-dinja. Li interessanti hu li Ebeyer ma ġiex mix-xejn, ma tfaċċax fis-snin 60 mingħajr ħadd ma kien sema bih. Qabel kien jikteb ħafna radiodrammi, għamel xi 10 snin jikteb pratikament biss radiodrammi u romanzi bl-Ingliż, illi kienu jiġu pubblikati ir-Renju Unit u l-Istati Uniti, ġifieri meta Francis Ebeyer der fit-teatru, in-nies ħaduh bis-serjetà wkoll għax kellu ċertu rispett internazzjonali. Francis Ebeyer naħseb li huwa ikona tat-teatru Malti, ġifieri wieħed li qed jistudja t-teatru jaqra x-xogħlijiet tiegħu huwa għadu maħbub mill-udjenzi, kien jikteb novelli wkoll u allura għadu jinqara u għadu jiġi studjat u għadu jiġi mfakkar permezz ta' anniversarji, manka l-proġett Francis Ebeyer li qed jiżviluppa fi proġett li jgħin is-settur teatrali, għax Francis Ebeyer ma ninsewx li kien jagħmel ħafna affarijiet fit-teatru mhux biex jikteb, ma kien jidderiġi, kien ipinġi anke sets minkejja kien jikkollabora ħafna wkoll. Imma
naħseb li jiġi mfakkar b'mod regolari minħabba l-fatt ta' kif għadna l-status tiegħu u dak li hu dak ta' ġgant teatrali. Bejjer naturalment baqa jitqies bħala missier il-teatru modern. Ftit snin warajh bdew jiktbu grupp ta' kittieba li kienu ġenerazzjoni iżgħar minnu imma ma kienux qed jiktbu wisq warajh, ġifieri mill-tard fis-snin 60 għandek ġenerazzjoni li tinkludi l-Alfred Sant, l-Oreste Calleja u l-nies oħrajn. Illi minkejja illi ma jimitawx, imma żgur illi kienu jħarsu lejh bħala xi ħadd illi esperimenta u għamel esperimenti li b'xi mod ġew aċċettati, allura kien hemm ukoll ir-rieda illi jinħolqu esperimenti ġodda illi forsi immorru lilien minn dak illi kien għamel Bejjer u jippreżentaw temi illi kienu iktar jinteressaw ġenerazzjoni iżgħar minnu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.